Fil-waqt li l-Prim Ministru biddel għal konvenjenza politika tiegħu ir-retorika li juża l-kwalità, ftit illi xejn irid jerfa' xi tip ta' responsabbilta jew juri bidla fl-attitudni tiegħu tant illi issa spiċċa jwaddab il-kriżijiet tiegħu fuq il-privat. Għal xhur sħaħ il-poplu Malti wawċi ilu jisħaq dwar il-fatt li pajjiżna qed ikollu dranaġġ fil-baħar. Dan apparti li dranaġġ qed ifur fit-toroq ukoll minħabba l-fatt li l-Gvern ta' Abela ma investix biżżejjed fl-infrastruttura tal-pajjiż biex tlaħħaq mażida qawwija fil-popolazzjoni li wassal għaliha il-mudell ekonomiku tiegħu. Il-kriżi ta' dranaġġ mhux biss tinsab fuq il-sin in-nies u hija problema li huwa konxju tagħha kulħadd, iżda fl-aħħar jiem saħansitra tkellem dwar l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Jekk ngħaddu minn ximkien fis-sajf u nibdew nxommu rieħat inten, nafu li dik minħabba ċertu element ta' dranaġġ li dik. Għala sant it-tlieta fil-għaxija Net News staqsal il-Prim Ministru min qiegħed jgħid il-verità. Jekk hux hu li qed jisħaq kontinwament li mhux jintefa' dranaġġ fil-baħar jew Joseph Muscat. Qabel insista li hu ma jweġġibx lil Muscat iżda lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech iżda meta pressat bid-domandi ta' Net News, il-Prim Ministru semma biss każ wieħed fejn fl-aħħar ammetta li twaddab id-dranaġġ fil-baħar. Iżda xeħed il-ħtija kompletament fuq is-settur privat. Telet it-temperatura b'mod rapidu u l-fatt li l-baħar kien kalm ħafna ma kellek ċirku. L-irwieħ minn fejn ġejjin ġifieri. Meta kellek l-episodju li intom tgħidu f'San Ġiljan illi kienet emissjoni ta' drenaġġ ta' sewage mis-sistema tal-gvern. Mu veru xejn laqqas għax dik kienet ħruġ ta' drenaġġ vera fil-bajja ta' San Ġiljan imma minn lokanda tal-privat. Fl-aħħar xhur kienu diversi il-lokalitajiet li raw dranaġġ fur fi triq quddiem residenzi tan-nies birwejjaħ jintnu partikolarment mal-kosta tal-Lvant. Il-Gvern qed jibqa' jinsisti illi mhux qed jarmi dranaġġ fil-baħar għalkemm il-Qorti Ewropea ddikjarat li fis-snin li għaddew il-Gvern tal-Labor fil-verità xeħed dranaġġ fl-Pratana.